Juventus favora mar bil-Kirkara, Torino xejn, Juventus wieħed. Għana mar Kevin hawnhekk. Kevin, ir-riżultat wasal, però fl-opinjoni tiegħi jiena prestazzjoni diżappuntanti u deludenti, ma nafx taħseb inti fuq dan. Dik ġifier dis-sena ta' Champions League għamelu u tarġob l-istrateġija u l-tattika. Però l-lum għalmenu l-ewwel ħaf ovvjament iridu ninżlu. Però mbagħad xi ħareġ Quadrado nbidel il-lob, ġifieri hemmhekk għandek il-passes, anke prova d-darba li jeskurja wkoll kellu ċans. Dak il-fawl dubjus li kien hemm ma nafx hekk ġol kaxxa, jew inkella barra l-kaxxa però fiex il-linja illi jekk kien ġol kaxxa ovvjament kien penalty, imbagħad kien hemm fawl simili li kien hemmhekk, però overall issa li jgħoddu l-punti iktar. Biex forsi nibqgħu nara dak li hemm quddiem. Eżatt. Imma kieni qed hemm nittajna ta' xejn fil-famadej. Jiena jekk rajt sew, jisu fit-tilħaf daħal Quadrado ħareġ kien u jisaq li b'nar li ta' 5-2 jekk rajta sew jiena. U dan ovvjament biddel daqsxejn id-direzzjoni tal-logħba. Nibqa' hekk però li ma' timijiet żgħar bħal dawn, żgħar ċertu ġifieri naż kwotati minna nqas b'saħħithom minna, xorta tkun perikoluża l-ħaġa li inħallhom jiġu fuqna. Jiena ovvjament rajna l-riżultat ta' dan fil-bidu tal-istaġun meta fallejna żewġ logħbiet mal-Udinese u Empoli. U naħseb illum seta ġara l-istess u għajna l-punti wkoll. X'taħseb fuq dan il-fatt li dejjem inħallu anke timijiet iżgħar minna jiġu fuqna u jattakkawna daqslik. Fuq ta' 3-5-2 naħseb dubjuża fil-fatt li aħna anke fit-Torino ġifieri bħala striker la Torino ma kellhom sekru laqqas aħna kellna Chiesa li tista' tgħid li qasmu purament ġifieri bħala gowsa lek kienet ċottallu ġifieri. Issa rigward ħabba li aħna mbagħtu mażżar, Torino jiena qed nara li din is-sena anzi timijiet li forsi konna nikkwotawhom illi ma kinux markbar bħal Fiorentina, it-Torino, illum qed jingħaqdu wkoll magħhom. Ġifieri issa mbagħad kien hemm ċertu punti nintilfu anke minħabba ċertu żbalji li saru. Mhux għax itinbagħtu mażżar, ġifieri kienu mal-istess markbar l-istess ħaġa kienu jiġri. Naraw, però Juventus anke sara tilfu wkoll punti mażżar. Però mbagħad jekk insemmu anke timijiet oħra li huma bħal interessati biex ukoll jitilfu mażżar. Għamil daqshekk li għarfel. Jiena bħal mek dik ħaġa li jisom dejjem nieħdu fuqna iddejjaqni xi ftit, ma nafx iftara għandi, ħaġa. Jien naħseb li għatem ftit lob, għadu sar ftit lob, għalli għagħdu għam jitħol ovvjament jibdel l-istrateġija dik tal-li konna qabel dependi fuq persona waħda, rridu immorru iktar fuq li nilabu ma' tim, fuq tim iktar mifrux bħala players, però biex tibdel mentalment biex tibdel dik it-tip tal-logħba mhijiex faċli. Almenu fiċ-Champions League dik seħħet, speċjalment ma' Chelsea li għalija kienet fenomenali, jena stennejt li ħad tkun telfa. L-Chelsea ġebu għam literalment dan għeta bdew qasmu vera fil-possession of the ball għawl ħafna, imma rigward valur fil-logħba batew ħafna. Rridu naraw, għadna mek, issek forsi ma l-ewwel erba' forsi l-sena ma nispiċċawx, però fl-Ewropa mbagħad nispikkaw forsi li telgħu iktar, għalija tkun xi ħaġa fenomenali. Well and good. Però għad baqa l-lob. Kolla baqa l-lob ħafna. L-aħħar mistoqsija żgħira kollok tagħti rata t-tim li wieħed 10 illum kemm ittilhom. Din m'għamilx daqshekk ottimist, ġifieri xorta ħadd sitta, però xi ħareġ Quadrado l-lob inbidel, ovvjament fuq 45 minuta milli fuq 90 minuta. 6 però xorta pożittiv, se ngħidu 6 plus ħafna. Grazie ħafna Kevin, grazie tal-li segwu l-logħba hawnhekk, grazie li konta segwejtuna.